Sa tmiem din il-ġimgħa bejn il-21 u l-25 ta' Ġunju qed issir it-tielet edizzjoni tal-International Wine Festival li għal darb'oħra tiġi organizzat fil-ġnien tal-Argot il-Furjana. Il-fuq minn 13 il-kumpanija tal-inbit kemm dawk li jipproduċu hawn Malta u anke importaturi qed jesebixxu jdewqu madwar 300 tip differenti ta' nbit tagħhom lil kull min iżur dan l-avveniment prestiġjuż. Kif spjega l-organizzatur tal-festival Jonathan Patch, fl-Argotti f'dawn il-jiem se jkun hemm ukoll esperti tal-inbit fosthom dawk mill-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS. Ħajkollna sommeliers li huma internazzjonali esperti tal-inbit mill-Italja u minn Franza li apparti li kull viżitatur lokali u turist li jkun qed jiġi preżenti biex iduq l-imbejjed kollha li għandna preżenti, imma wkoll hemm l-opportunità li wieħed ikompli tajjeb l-arfin tiegħu through workshops, master classes u logħob interattiv li aħna nkunu qegħdin noħolqu madwar l-art ta' dan l-avveniment. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo nota kif avvenimenti bħal dawn qed ikomplu jsaħħu l-qasam turistiku ta' pajjiżna billi jattiraw eluf ta' nies inkluż turisti lejhom. Rridu naraw li t-turist li jiġi hawn Malta iduq ukoll l-aspett gastronomiku u anke igawdi mill-kultura u mill-identità tagħna l-Maltin. U dal-avveniment li qed jibda il-lejla jibqa' sir sal-ħadd li ġej, il-Malta International Wine Festival huwa eżempju ċar ta' kemm kapaċi jkollna prodott turistiku diversifikat illi jattira lil kulħadd, jiġifieri t-turisti li ser jiġu f'pajjiżna u anke il-familji Maltin u Mawċin ser ikunu jistgħu igawdu minn dan l-avveniment. Preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll iċ-Chairman tal-Awtorità tat-Turiżmu Gavin Gulija u s-Sindku Dominic Grek f'isem Reġjun Port. Id-dħul għall Wine Festival huwa b'xejn u se jkun miftuħ bejn is-6 ta' filgħaxija u nofs il-lejl.